Il-pjan ta' riġenerazzjoni tal-port il-kbir imħabbar mill-gvern din il-ġimgħa huwa investiment bla preċedent favur il-familji Maltin u jista' jsir għaliex pajjiżna għandu ekonomija b'saħħitha. F'opinjoni pubblikata fil-Gazzetta Malta Today, il-Prim Ministru qal li dan il-proġett għandu jwassal għal aktar progress soċjali kontinwu u kwalità ta' ħajja aħjar. Dr. Abela qal li fil-qalba ta' dan il-proġett hemm in-nies li se jgawdu spazji aħjar u se jsir investiment ta' kwalità l-żona u anki binjiet illi kellhom bżonn l-attenzjoni. Dr. Abela spjega li f'dan il-proġett hemm il-ħolqien ta' spazji pubbliċi ġodda u opportunitajiet ekonomiċi ġodda b'mod partikolari fil-Marsa u l-Furjana. Il-Prim Ministru tenna li l-Marsa għandha potenzjal kbir biex issir waħda mill-isbaħ żoni fil-pajjiż, filwaqt li spjega li dan il-pjan se jkompli jibni fuq dak li diġà sar minn Gvern Laburista fosthom l-eluq tal-Power Station u ċentru miftuħ fil-Marsa. Dr. Abela qal li dan il-proġett għandu jattira mijiet ta' karriri ġodda bil-ħolqien uffiċini moderni u kandu stabbilimenti kummerċjali. Il-pjan fit-tul għal din iż-żona jinkludi l-ħolqien ta' marina u pjazzezz, it-trasformazzjoni tas-swar tal-Furjana f'park pubbliku kbir, kif ukoll se jinbidlu postijiet storiċi bħal dik ta' dwana u t-tinda tal-patata. Fl-opinjoni tiegħu Dr. Abela qal li dan il-proġett jiforma parti mill-Viżjoni Malta 2050. Semma kif dwar dan il-pjan ta' riġenerazzjoni hemm konsultazzjoni pubblika ta' 6 ġimgħat wara se jsir pre-market consultation u tibda l-ewwel fażi ta' dan il-proġett fiż-żona fejn kienet il-Power Station. Il-Prim Ministru Abela spjega li l-Partit Laburista wiegħed li dan se jagħti lill-familji aktar spazji miftuħa fejn wieħed jista' jqatta ħin ta' kwalità. B'dan il-pjan ta' riġenerazzjoni jingħaqad ma' dawk ta' Manuel Island, White Rocks u Fort Caneville.